Il-Prim-Ministru Muscat Muskat għalli jem zewċ medzi kif titkejja l-ekonomija, dak li tindika l-istatistika u dak li hossu n-nis. Tenna li bħalissa issa l-kemmu xkollo xwartu zar, n-nis etħosti tip fi situazzjoni ekonomika. Il-Prim-Ministru għal-danwa t-intervista fuq One Radio, fejn spiega kif danu dovut fost uħrajn atraħis fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma l-familji minn marzu li għadda. Il-Prem-Ministru tenna li tkabbir ekonomiku jisarraf fin u fakkar li bħalissanna l-inqas rata taqat l laħar 15 il-sena u t l-inqas rata fl-Unjoni Ewropea. Għaliex aħna, wieħed mill-ftit partiti u gvernijiet soċjalisti demokratiċi fl-Ewropa li għeti kollu suċċess. Għaliex nifmu illi inti biex t-assam il-ġit l-ewel t-toħolqu u biex toħlo il ġit inti taħdem man negozju U meta inti tiġi bad biex t-qassam dak il ġit l-ekwità ma jfissirx illi inti taqbad tagħti biċċa lil kulħadd, imma li tagħti biċċa lil minħakku U jekk hemm min irid jimxi iktar il-qudiem dak ta' teħbiċċa Fit-tini kwart ta' din is-sena pajjiżna kellu l-aqwa rata ta' tkabbir ekonomiku fuq il-kwart ta' qabel u t-tini l-akbar rata ta' tkabbir fuq is-sena ta' qabel. Dan i l għal kollox kull allegazzjoni li kienet ta' l-oppozizjoni ta' Simon Buzuttil li kienet d li ta' d gvern laburista il-qatf Malta kien se jisplodi. Joseph Muscat fakkar l-qat naqas b 6% bejn l-ulju 2013 u l-ulju 2014. Araf li għad fadal nis li għet xol xxol u kien r-refera l-bagġita l-2015 intix biex jipromuov il-bżulija u jinaqqas id dipendenza ta' dawk vulnerabli fuq l-istat. Tkellem ukoll dwar il-program ta' ċittadinanza b-investiment. Għanna situazzjoni fejn numru sostanzjali ta' avokati, kumpanijiet ta' accountants u prezentam l nis investitori gbar ħafna kif edda ħat nom u għalina ta' biex meta t-kellimna dwar dan il-program, ma jien minn jġib l ġita l-pajisna u minnu ma ħarris l Nejt, ejja dan u għagġit, ejja nġibuħ l-pajisna.